Naqsu n-nies fil-faqar dan kemm meta l-2015 kienet imqabbla mas-sena 2014 kif ukoll mal-2012 l-aħħar sena sħiħa ta' Gvern Nazzjonalista. Kienet l-Aġenzija tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, l-Eurostat, li kkonfermat dan it-tarif fi statistika li wriet kif fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea hemm 41 miljun persuna li huma mċaħda sew minn affarijiet materjali. Is-sena li għaddiet f'pajjiżna kienu 8.1% il-persuni f'din is-sitwazzjoni. Dan meta fl-2014 kienu 10.2% u l-2012 9.2%. Iċ-ċaħda materjali li ssir referenza liha fl-istatistika hija meta persuna jkollha l-kundizzjonijiet tal-ħajja limitati minħabba nuqqas ta' riżorsi, għalhekk faqar. Biex persuna taqa' f'din il-kategorija trid tkun imċaħda f'min tal-inqas 4 minn 9 affarijiet li huma kkunsidrati meħtieġa għal ħajja adekwata. Xi ħaġa li tolqot l-aktar familji b'ġenitur wieħed. Fuq Twitter ikkummenta l-Prim Ministru Joseph Muscat li nnota kif il-miżuri tal-Gvern qegħdin iħallu l-frott. Fil-fatt fost il-miżuri maħsuba biex jindirizzaw il-faqar kien hemm l-in-work benefit, it-traħis fil-kontijiet tal-enerġija u l-għotja lil familji bidħul baxx sakemm jibgħatu l uliedhom l-iskola.